Fl-aħħar ġie l-missjoni permanenti l-ġdida ta' Malta n-Nazzjonijiet Ma' fin- New York, l-Ambaxxata Permanenti li se tkun qed isservi lil pajjiżna bħala punt mal-membri kollha tan-Nazzjonijiet Maquda tinsab fost prominenti qrib il-kwartieri ġenerali tan-Nazzjonijiet Maquda. Din kienet inaugurata mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropew l-Kummerċ Ian Burch, flimkien mar-rappreżentanta permanenti għan-Nazzjonijiet Maquda fi New York Vanessa Fraser, e rappreżentanta permanenti Fraser tenniet li Malda esanda għandha emissjoni tal ola livell u moderna fil-waqt li sostnit li dan huwa tal-ħidma importanti li qed il-Malta fin-Nazzjonijiet maquda. Il-Ministru Jien Borċ ringrazzja l-ħaddim kollha li jmexxu l-messaġġ ta' pajjiżna f'dan il-forum tant importanti. U wasqar kif ix-xogħol ilu għaddej numru ta' snin, iżda hekk kif pajjiżna jinsaf fuq il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Maquda kien bis-sopportun li tiġi inawgurata issa. U dak li wasalna li ħillum jiġifieri li niftħu din l-ambaxxata f'post mill-iktar prominenti u bis-spazju tajjeb għal-ħaddima, għal-uffiċjali, għal-diplomatiċi kolla. Imma u koll, jena il-li nuzaw dal-spazju biex nservu l-komunita maltija, kif u koll, natti u investimentu turizmu lej pajizna. Il-delegazzjoni maltija din l-inaugurazzjoni kienet tinkludi fost l loħrajn l-ċermen tal-Komitat Parlamentari tal affarijiet Baranini u Europej, Glenn Bettingfield.